Il-Malti huwa l-sin nazzjonali tal-Gżejjer Maltin u għalhekk jitħaddem fl-ogħla istituzzjonijiet marbuta ma' tmexxija ta' pajjiżna. F'din ir-rokna, it-tim tagħna jitkixxef dwar l-istatus u s-siewi tal-Malti fi ħdan il-Parlament. Meta saret l-ewwel Kostituzzjoni, meta twaqqaf biex ngħidulek il-Parlament, aħna l-Assembleja Leġislattiva tan-1921. Ovvjament ma kienx uffiċjali l-lingwa Maltija u laqas ġiet mogħtija is-saħħa illi tkun waħda minn dawk uffiċjali, tantu hekk illi l-Kostituzzjoni titkellem fuq lingwa Ingliża u lingwa Taljana. Anzi, meta saret il-Kostituzzjoni tal-1920 u allura wara l-irvel tas-7 Ġunju, ovvjament Lord Plummer li kien allura inkarigat dakinhar mill-twaqif u mill-promulgazzjoni tal-Kostituzzjoni, anzi qal illi m'hemmx għalfejn nagħtu importanza l-lingwa Maltija għaliex aħjar nkomplu b'komdità nitkellmu anke fl-istituzzjoni tal-Parlament u s-Senat bil-lingwa Ingliża u Taljana. Imma din ġabet rabja kbira. Ġabet rabja kbira li wieħed mill-Parlament mill-eletti ċertu Robert Hamilton li kien ġej allura min-naħa tal-klassi tal-ħaddiema u kien wieħed minn dawk li kien qrib max-xirka tal-imdawrin ta' Manuel Dimek. Da fil-1922 iddeċieda jitkellem bil-Malti fil-Parlament. U għamel minn kollox biex ressaq mozzjoni biex il-lingwa Maltija tkun ukoll rikonoxxuta maż-żewġ lingwi l-oħra. Il-mozzjoni ma għaddiex. Però rrid ngħid illi bagħad fit-tletinijiet allura kien hemm dik li jgħidula letter patent, ġifieri mhux qisha għandha saħħa ta' liġi li saret fil-1934 fejn ġie ddikjarat il-lingwa Ingliża, il-lingwa Maltija u l-lingwa Taljana huma t-tliet lingwi li b'xi mod wieħed jista' juża f'ċertu fora lokali, pereżempju fil-qorti il-lingwa Maltija. Imma mbagħad kien hemm ukoll li inti tista' tuża l-lingwa Ingliża u t-Taljana anke fiċ-ċivil, il-lingwa Maltija u l-lingwa Ingliża fiċ-ċivil, eċċetera. Issa ġara, ovvjament, kif jaf kulħadd fl-1957, allura kien hemm il-Partit Laburista fil-Gvern kien irid jaqta' minn mal-Ingliżi u beda it-twemmin biex ngħidu hekk ta' dakinhar illi jagħmlu jew ma' integration jew indipendenza. Kien hemm żwiedar bejn l-Oppożizzjoni u l-Gvern fejn allura meta ġiet sospiża l-Kostituzzjoni, l-Oppożizzjoni dak iż-żmien komposta mill-Partit Nazzjonalista ma aċċettax li tifforma gvern u morna għal gvern kolonjali illi allura kien hemm il-Blood Constitution li kienet il-Kostituzzjoni ta' qabel l-indipendenza fejn però għall-ewwel darba ġie rikonoxxut illi l-lingwa Maltija hija lingwa uffiċjali mal-lingwa Ingliża. U badda ovvjament ġie aktar salvagwardjat kemm bil-Kostituzzjoni tal-Indipendenza tal-1964 u ċertament tal-Kostituzzjoni Repubblikana tal-1974. Bejn l-74 u llum, ġifieri mir-Repubblika tal-lum, kien hemm ħafna liġijiet interessanti. Fosthom għandek il-liġi tal-interpretazzjoni li saret fl-1975 fejn allura għandek is-saħħa tal-lingwa Maltija bħala importanza fuq dik il-lingwa Ingliża għalkemm il-liġijiet jiġu pubblikati kemm bil-lingwa Ingliża u bil-lingwa Maltija, però mbagħad il-Kostituzzjoni kif ġiet emendata għamilt ċara illi meta jkun hemm problema bejn il-lingwa Maltija u l-lingwa Ingliża tipprevali dik tal-lingwa Maltija. B'dak li huwa Parlament, il-liġijiet kollha jiġu ppubblikaw b'żewġ lingwi, bil-Malti u bl-Ingliż. Però il-lingwa Maltija tipprevali kemm fid-diskussjoni fil-Parlament, fil-plenarja u fil-komitati kollha u anke meta fil-bidu tal-Parlament meta tinqara l-aġenda, issir l-aġenda u l-minuti tal-Parlament dawk skont l-standing orders li qiegħda ċara fl-standing order tal-171 illi għandhom ikunu bil-lingwa Maltija. Ġifieri dan huwa kollu stabbilit. Ovvjament interessanti hija żvilupp li sar fl-2003
meta kien hemm il-ftuħ tal-10 leġislatura, dak iż-żmien il-President tar-Repubblika fl-interess tiegħu meta jiffetaħ il-Parlament bħalma sa dis-sena, kien u qal u għamela b'mod b'saħħtu li wieħed għandu jara li l-ewwel liġi u waħda minn l-ewwel liġijiet li tgħaddi hija dwar l-insim Malti. Fil-fatt il-liġi dwar l-insim Malti għaddet fl-2004. Min jagħmel intervent fil-Parlament irid jitkellem bil-Malti. Domandi parlamentari isiru bil-Malti. Ovvjament tista' tagħmel referenza għal-lingwa Ingliża meta qed tagħmel referenza għal pubblikazzjoni pereżempju. Imma ovvjament trid tispjega wkoll dak li qed tgħid bil-lingwa Maltija. Irrid ngħid li anke bħala staff fuq l-enfasi tal-lingwa Maltija u kull min jagħmel kors kif il-fatt tagħmel f'livell terzjarju, eċċetera, il-Parlament bħala istituzzjoni awtonoma iħallas u jiffinanzja dak il-kors li dak l-individwu li qed jaħdem fil-Parlament Malti biex dejjem intejbu l-operat tal-lingwa Maltija. Dwar l-istaff anke jsiru korsijiet interni li saru fil-Parlament biex dejjem nabdejtjaw anke il-mod kif titkellem Malti tajjeb kemm dak li grammatika u kemm dak li huwa kitba. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.